dak iż-żmien li tibni dar u trabbi familja. Appartamenti gabubi kullimkien, karozzi u ġen joħonqu din id-dinja. Sejtnu ħdejna si weldu mostru li jkun minn fuq rasna jaqbilna xemx, għaxejn ikun namlu il-buri, għax raġuni jusens komundu ndomnex. Aħfiru hemm issa dunnu il-ħin li takwista u tikxir għawarik u għamil l-sidek paladin lupu iswed iħuf madwarik. Sejtnu ħdejna si weldu mostru li jkun minn fuq rasna jaqbilna xemx, għaxejn ikun namlu il-buri, għax raġuni jusens komundu ndomnex. Jaħfulna xemx, jaħfulna xemx, il-mostri jaħfulna xemx. Jaħfulna xemx, jaħfulna xed namlu l-artistu ritna, mux nindunaw xed namlu l-omna, għal xejn il-ħamru għal-bajda il-fusa, jek prudenza lejn